L-ewwel 3 fażijiet tax-xogħol fuq il-proġett ta' riġenerazzjoni ta' Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta tlestew biex issa bdiet ir-raba' fażi li se tara tlessija tax-xogħol kollu ta' madwar il-pjazza, inkluż servizzi ġodda. Biex din il-fażi se tibda tneħħew l-istrutturi kollha li kien hemm fil-pjazza, inkluż l-10 kiosks. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-daħla tal-Belt Valletta, il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi qal li fit-3 xhur li l-figuri tal-bronż tal-funtana ilhom Firenze tneħħa l-konkos li kellhom minn qaddhom l-isfel u beda x-xogħol ta' restawr fuq il-figuri infushom biex sawissu li ġej mistennija jkunu lura f'pajjiżna. Jien tajt randu konti li minkejja li kien hemm xi sejbiet storiċi li tefuna daqsxejn lura, iva qegħdin on target u fil-fatt fawissu il-Tritoni jaslu mill-Italja biex jitpoġġu f'posthom ħalli jkompli x-xogħol li jkun irkedi. Sal-aħħar tas-sena inkunu lestejna bil-proġett kif wedna. Lil minn dan il-proġett, il-Ministru tad-dettalji tal-ħafna xogħol ieħor li qed isir fil-Belt biex bi proġetti li qed jagħtu ħajja ġdida lill-Belt Valletta fl-istess waqt li jsaħħu l-infrastruttura jidher li anki għall-Belt Kapitali l-aqwa żmien għadu ġej.